Waħda mill-ar forum ta' diskriminazzjoni kontra l-mara hija l-vjolenza. Fjumi dedikat lin-nisa kollha ma nistgħux ninsew dawk in-nisa li sfaw vittmi ta' abbużi u vjolenza. Fi stħarriġ ippubblikat mill-Aġenzija għal Drittijiet Fundamentali jirriżulta li waħda minn kull 3 nisa ta' 15-il sena jew aktar fl-Ewropa għaddiet minn vjolenza fiżika jew sesswali. L-istess tħarriġ juri kif iżjed minn wieħed minn kull 5 każijiet l-abbuż kien ġej minn persuna intima. Apparti minn hekk 43% tan-nisa fl-Ewropa għaddew minn xi forma ta' vjolenza psikoloġika mis-sieħeb tagħhom, fejn 67% ta' dawn il-każi ma jiġux irrappurtati lill-Pulizija. Lorraine Spiteri, direttriċi tal-Konfederazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet tan-nisa, tgħid li ħarġu statistiċi pjuttost allarmanti fuq dan l-istudju li ħareġ fuq l-Ewropa tal-Fundamental Rights Agency. Spiteri tkompli tisħa fuq l-importanza tas Sexual Assault Team li ġie mwaqqaf ftit tal-ġranet ilu. Issa li llum hemm dan il-Sexual Assault Team li għadu kif twaqqaf, tajjeb li jkun hemm awareness fuqu, tajjeb li meta jkun hemm awareness fuq x'servizzi hawn persuna tkun taf li hemm fej tmur biex issib il-ken. L-istess studju tal-Aġenzija Drittijiet Fundamentali jisħaq fuq l-importanza tal-ugwaljanza. Spiteri tispjega kif anke l-irġiel għandhom ikollhom sehem fid-dar. Spjegat ukoll kif għandu jkun hemm inċentivi fuq il-post tax-xogħol biex il-koppja tkun tista' tlaħħaq mal-familja. Affatturi tajbin ħafna kienu din miżura ta' child care b'xejn li ħatejn ħafna li l-min ikun irid jibqa' fil-kamp tax-xogħol. Il-Konfederazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet tan-nisa u l-Aġenzija Drittijiet Fundamentali iħeġġu l-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea biex jingħaqdu u jiġġieldu kontra l-vjolenza anke dik domestika.